Mala. Aunec hanuricum, que fiena amilt, stand, al bi, tal bix nemela al gadget tal kanali. Xtrajt zewġ bi minn daw, tal fuħar, sewa, kelli daqxej wire rope dalin unxru bieħ ndendlu l-ħwajjeġ miegħu kien ħażin ħadd biċċa minnu neħħejtlu l-plastik tiegħu da ta' barra tbatta mal-brace u morsa żejra biex drittajta u tiġi dritta dritta xema. Mbagħad kif kienet ġeġġed dritta bat il-biqja u dawart il-ferdi ferru magħha mad-dawra ta' barra hawnhekk biex tiġi żżomm fuq dax-xifer u għamilt daċ-ċirku. Sewa hawnhekk fejn naqdu l-ċriki għamilt naqas tan u da jiġi intlibes hekk jiġi jagħmel fuq il-ħanek ta' barra. Mbagħad ħriġ dan ix-shape. Għamlu dan ix-shape. Sawa? Għaw fuq fejn qed jiġi ċirku u din il-biċċa fejn qed jiġi żomm mal-gaġġa ġifieri din. Xi nintendilha hekk. Qed jiġi hekk. Sawa? Issa x'kien nagħmel da x-shape? Għad din ma' din. Qattom u ġiet xi ħaġa hekk. Kif qed taraw hawnhekk. Hawnhekk orbottom bil-passapella. Issa din. Ovvjament tiġi ġewwa tal-gaġġa, imma jeħan rikum fuq barra tal-gaġġa. Hekk xi inti ntlibes. Sewa, mbagħad kemm taqbad il-bieqja. Uppoġġi hekk. U toqgħod eżatti. U dik hija l-istend li jien għamilt flimkien ma' din il-gaġġa għall-kanali u bħala rrid nagħmel oħra li hija dik ta' misfel. Bye bye.